Il-fdalijiet preistoriċi ta' pajjiżna taw lokal ħafna qlajiet u ħrejjef li minkejja l-oriġini dubjuża tagħhom xorta għenu sabiex tistana tradizzjoni orali tagħna. It-tim tagħna tkellem mal-arkeologa Marija Elena Zammit dwar dan l-aspett tat tradizzjoni orali. L-arkeoloġija hija l-istudju tal-passat tal-bniedem mill-oġġetti materjali tiegħu, ġifieri aħna ma nistudjawx affarijiet miktuba, ma nħarsu lejn l-oġġetti li jagħmlu l-bniedem. Allura dan ħafna drabi għanqal iktar mistoqsijiet milli jagħti tweġibiet. Min-naħa l-oħra min-natura tiegħu il-bniedem dejjem jipprova jagħti tifsira tal-affarijiet li jkollu madwaru. Allura minħabba li għandek dan l-element ta' mistoqsija fl-arkeoloġija, huwa naturali li l-bniedem joħloq forsi għajdut u ħrejjef marbuta ma' siti arkeoloġiċi li forsi m'għandux daqshekk spjega għalihom. Apparti jekk is-siti infushom huma siti partikolari ħafna illi għandhom anke dera partikolari li mhux forsi binijiet illi aħna imdorrijin naraw, allura wkoll li għanqlu din il-kursità u forsi għanqlu wkoll dawn il-ħrejjef, dawn l-għajdut marbuta ma' dawn is-siti. Apparti hekk hemm ukoll l-ismijiet tal-postijiet illi kultant dawn ukoll jagħtuna ħiel ta' postijiet li jistgħu jkunu ta' natura arkeoloġika. Bħal ngħidu aħna postijiet li għandhom l-isem ħaġar magħhom normalment jidentifikaw siti megalitiċi u oħrajn bl-isem ta' żejt, pereżempju bħaż-żejtun fejn għandna Villa Rumana. Ġifieri għandek ukoll din ir-rabta bejn l-ismijiet tal-postijiet u l-arkeoloġija. Diversi ħrejjef marbuta mas-siti megalitiċi illi sas-seklu 17 kien hemm il-ħsieb illi dawn kienu marbuta mal-ġganti. Fil-fatt għandna l-ġgantija li jismu hekk proprju minħabba dan. Fil-fatt kien hemm ukoll numru ta' ħrejjef fost dawk li ġabar Patri Manuel Magri li anke huma marbutin ma' dawn is-siti. Fosthom hemm tnejn ħelwin, waħda li hija Uliet il-ġganta li hemm din il-ħrafa li tgħid li kien hemm din il-ġganta li kellha tifel u tifla, serquhom la ġabuhom lejn Malta, it-tifla żżewġet għawdex, minna tnislu l-awċin, it-tifel iżżewweġ il-mosta u minnu tnislu l-mostin. U mbagħad hemm ħrafa oħra ħelwa ħafna li jgħidu li kienu jaraw din il-ġganta iġġorr il-ħaġar kbir fuq rasa biex tieħdu għall-binja ta' dawn il-postijiet filwaqt li fidrija iżżomm tarbija u bidrieħ ieħor tiekol il-ful. Ma li poġġew ta' Ħalsaflieni għandna żewġ stejjer oħra wkoll li dawn oriġinaw fis-snin 40 fejn kien hemm f'waħda minnhom kien hemm rapport illi kien hemm klassi tfal li flimkien mal-għalliema tagħhom żaru li poġġew ta' Ħalsaflieni u kien hemm xi kollha assuntilfu hemm ġewwa qatt ma ħarġu lura. Però wara tiftix fil-gazzetti lokali ta' dak iż-żmien ma jidher li kien hemm l-ebda rapport lokali ta' dan l-inċident u anke m'hemm l-ebda kollassi fl-Ipoġġew. Il-fatt li stejjer bħal dawn huma marbuta wkoll ma' siti oħrajn bħal katakombi ta' San Pawl pereżempju, siti li huma magħluqa taħt l-art, probabbli jirrifletti l-fatt li kienu jingħadu dawn l-istejjer bħala twissija li tfal biex ma jmorrux fil-periklu. Kien hemm storja oħra wkoll ta' dan iż-żmien fejn kien hemm din ċertu tfajla Lois Jessup illi żaret il-livell t'isfel tal-Ipoġġew u tajt illi filwaqt li kienet hemm daħlet ġo kamra u rat dawn in-nies bis-suf abjad illi kienu qegħdin hemmhekk u mbagħad intfiela d-dawl tax-xema. Issa jista' jkun illi meta persuna ma tafx il-post faċli li tiddiżorjenta ruħha speċjalment bir-riflessi tad-dawl tax-xema fl-ilma li nafu li kien hemm fil-kmamar ta' ġewwa tal-livell t'isfel. Importanti li dawn l-għajdut u dawn il-ħrejjef niddokumentawhom għaliex ikomplu jżewqu u jlewnu l-istorja ta' dawn is-siti li huma tant importanti għalina u parti mill-identità tagħna imma wkoll għaliex jistgħu jagħtuna ħiel ta' kif qegħdin jinbidlu l-valuri li nagħtu lil dawn is-siti tul iż-żmien.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.